Daw kollha li se jagħmlu top-up ta' 10 euro fuq tal-linja kard bejn illum u l-aħħar ta' Ottubru se jirċievu 10 euro żejda. Dan f'inizjattiva oħra maħsuba biex tinċentiva l-użu ta' trasport pubbliku. Għal din l-iskema hemm allokati 1,200,000 euro ta' fondi Ewropej. Biex il-passiġġieri jibbenefikaw minn din l-offerta, iridu jitilgħu fuq tal-linja wara li jagħmlu it-top-up u jivvalidaw il-kard. F'24 sija jingħataw l-10 euro żejda. Hemm l-120,000 kard li jistgħu jibbenefikaw minn din l-iskema u l-Ministru tat Trasport Joe Mizzi spjega kif din l-inizjattiva hija parti mill-proġett Modus. Proġett huwa maħsub biex it-trasport pubbliku ikun aktar effiċjenti u jkun l-għażla ta' ħafna aktar nies. Il-Ministru deskriva wkoll dan l-inċentiv bħala wieħed f'waqtu fid-dawl fi ftit tal-jiem oħra se terġa' tibda s-sena skolastika. Għalhekk għamilni issa aħna dażmiet għax dażmiet issa jintuża iktar trasport pubbliku għalhekk se jkun hemm iktar min jibbenefika u anke jkun hemm min jitħajjar illi juża t-trasport illi se jkollu dan l-inċentiv biex imbagħad jibqa' juża trasport pubbliku. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Ian Borg ukoll tkellem dwar l-importanza ta' din l-inizjattiva u kif sa tmiem is-sena wieħed għandu jistenna aktar inizjattivi minn fondi Ewropej. Il-Ministru Mizzi temm jgħid li fost il-pubbliku diġà qed inħass differenza sostanzjali fis-servizz li qed jingħata. Illum kulħadd jirrikonoxxi li waħda l-iktar ħaġa prinċipali illi fejn jitlu tniġġis tal-arja fejn jitlu affarijiet bħal dawn huma qed nippruvaw illi dak li jkun anki konġestjoni tat traffiku nużaw iktar trasport pubbliku. Jaqbel kulħadd fuq. Allura aħna l-ewwel tagħna u naraw li t-trasport pubbliku jkun effiċjenti illi biex wieħed jista' jużah.